Il-poplu Malti jinsab disgustat dwar l-iskandlu ta' Għawdex, imma l-kap tal-Oppożizzjoni jinsab dispjaċut li tagħti r-reżenja l-eks Ministru Giovanna De Bono. Dan qalu l-Ministru ta' Ġustizzja Owen Bonnici f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista. Semmi Busuttil il-bieraħ prova jiddistakka lil Giovanna De Bono mir-raġel tagħha. Issa kieku ir-raġel tagħha allegatament ikkommetta xi ħaġa li m'għandax taqsam xejn mal-operat tal-mara tiegħu, wieħed jista' jifhem. Iżda f'dan il-każ dak li qed jiġi allegat huwa marbut intimament mal-operat tal-mara tiegħu meta dina kienet isservi ta' Ministru. Allura il-mistoqsija tqum għalfejn il-kap tal-Oppożizzjoni mhuwiex jikkundanna lil Giovanna De Bono. Il-Ministru Owen Bonnici tkellem ukoll dwar il-pożizzjoni li Simon Busuttil ħa fil-konfront tal-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt li se jiffoka esklusivament fuq Għawdex. L-istess Chris Sajt li kien ilu żmien jaf bl-iskandlu ta' Għawdex u qatt ma ħa azzjoni. Il-pożizzjoni li ħa Simon Busuttil fil-konfront ta' Chris Sajt hija kummedja fi tliet atti. Jekk se nemmnu il-verżjoni li ta' Simon Busuttil li lil Chris Sajt taħ promotion, allura Simon Busuttil effettivament bierek lil min lil whistleblower flok irreferih għand l-istituzzjonijiet qallu ngħinek kull kif nista'. Infakkar li Chris Sajt huwa l-istess bniedem li qal li work for votes is not abuse. Il-Ministru Bonnici qal li l-kap tal-Oppożizzjoni issa ma jistax jinħeba. Li Simon Busuttil has to come clean dwar dak li qal u lill-whistleblower fil-laqa li saret sentejn ilu u dwar dak li l-whistleblower qal lilu. Id-domanda hija ċara. X'qal il-whistleblower meta iltaqa' ma' Simon Busuttil lil Simon Busuttil? Aktar minn hekk, x'wieġbu lura Simon Busuttil? Il-Ministru Owen Bonnici fakkar li kien permezz tal-liġi tal-whistleblower li introduċa Gvern Laburista li l-whistleblower sab qafas legali jipproteġih biex jikxef dan l-iskandlu.